L-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista f'Jannar li għadda u ried kemm il-Moviment Laburista wieħed maqqutu b'saħħtu. Iddikjara dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista l-ħadd filgħodu fejn saħaq ukoll li l-elezzjoni interna tal-Partit Laburista ħarġet fil-beraħ il-firda li bħalissem fil-Partit Nazzjonalista. Il-proċess ta' elezzjoni ta' kap ġdid tal-partit tagħna, ta' mexxej tal-partit tagħna, kellu żewġ konsegwenzi. Ħareġ l-għaqda intrinsika li hemm fil-Partit Laburista u ħareġ il-firda intrinsika li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Għax waqt li aħna konna rġiel u fimna li l-partit jiġi qabel l-individwu, il-Partit Nazzjonalista qed juri li għalihom l-individwu jiġi qabel il-partit u jiġi qabel il-pajjiż. Fl-indirizz tiegħu waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja, il-President tal-Partit Laburista il-Perit Daniel Mikallef għalli rridu nagħtu ġieħu nfakru tajjeb li sartu l-snin kemm ilu mwaqqaf dan il-partit fosthom il-ħafna drittijiet lil dawk li kienu fil-minoranza. Iżda Mikallef żied jgħid li millum irridu nħarsu l-qudiem sabiex bħala moviment inwittu triq lejn il-futur. Fil-waqt li nfakru l-passat, l-obbligu ewlieni tagħna huwa li flimkien infasslu l-futur. U għalhekk li matul din is-sena ser inkunu għaddejjin bi proċess ta' tiġdid fuq kull livell. Għandna ħafna tajjeb. Minn hemm nitlaq, ħafna għandna tajjeb. M'hemmx bżonn rivoluzzjonijiet kif qed isemma ħadd ieħor. Aħna ħanaħdmu biex inġeddu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.